Fi żmien il-ġimgħa l-kbira, il-sinna spiss jintuża fir-rappreżentazzjonijiet tal-passjoni mtella mit-teatru tal-komunità sabiex jikkomunika ġrajiet li bidlu l-istorja tal-bniedem. It-tim tagħna tkellem ma' Martin Gauci dwar il-lingwa u drammi tal-ġimgħa l-kbira. Dan l-aħħar snin il-reċti, il-produzzjonijiet tagħna tal-ġimgħa l-kbira sirna nagħmluhom bil-Malti b'siltiet bl-Ingliż. Dan minħabba il-kwantità ta' turisti li jkun hawn għall-ġimgħa l-kbira tar-Raħal li f'Ħaradaw isseħħ f'Ħatt il-Palm. Ma jfissirx li ma nagħtux ħafna u nagħmel lajn taħt il-kelma ħafna importanza lill-kelma Maltija li għandha saħħa qawwija qisha sikkina taqta' b'żewġ tixfar. Billi aħna komunità fih dan komunità, imma billi l-komunità tagħna hija teatrali, il-proċess huwa wieħed teatrali. Allura nsibu ħsieb ewlieni li ta' bilħaq jolqotna. Pereżempju, bil-forsi rid nagħti eżempju, fl-aħħar produzzjoni li għamilna Mejtin ħajjin, ħriġna bil-ħsieb ta' li nambjantaw il-produzzjoni tagħna f'kamra mortwarja. U minn hemm beda l-proċess. Allura bdejna niġbru qisu f'gardarun diversi ħsibijiet u imbagħad ħareġ il-ħsieb ewlieni li l-atturi ikunu nofshom mejtin u nofshom ħajjin. U l-mejtin jieħdu l-ħajja meta jaraw li l-ħajjin qed jinħakmu bir-rema. U meta jaraw x'jistgħu jagħmlu, jibdew proċess biex iġibu lil-ħajjin inse li r-reba mhijiex vijabbli fil-ħajja tagħna ta' kuljum tantek qasira. Jien naħseb li l-aħjar li jsir li dejjem ġeneralment hekk nagħmlu hija li dawk il-linji li huma l-iskenetru fil-bidu fl-iskript ikunu diskussi mill-attur mad-direttur tul proċess bej wieħed ieħor ta' 9 ġimgħat ta' rehearsals biex imbagħad dawn jiġu irfinuti u nkunu konvinti li se jaslu sewwa ċari għand l-udjenza. ċari ma jfissirx li nitimgħu bli marfa, li l-immaġini tista' tkun toħloq impressjoni, iżomm il-goss u mbagħad inħallu fidejn l-udjenza biex timmaġina hi x'irridu ngħidu jew tpoġġi fil-kuntest ta' ħajjitha. L-ikbar sfida naħseb jiena hija li tagħti tred ħajta li taqqat il-ħsibijiet kollha li jkunu nġabru. Issa mbagħad sta għal min ikun qed jikteb. Meta fil-każ inkun jien, għax fl-aqda tagħna mhux biss jien nikteb. Li jibqa' jieħu l-feedback u jikteb. Kultant żmien niltaqgħu isma' jivwasaltaw. Ledik tajba, ledik mhix tajba u x'aħjar nagħmlu tali ħaġa hekk u mbagħad joħroġ il-prodott finali. Dak huwa l-iskript isir tekst. L-iskript isir tekst meta jibdew isiru r-rehearsals u saħansitra jibda jsir anke tibdil fuq dak l-iskript. Ħalli mbagħad isir skript tal-atturi u wara isir l-iskript tal-udjenza. Is-sewwa. X'inhi s-sewwa? Fisem is-sewwa. Fisem il-profeta. Fisem is-salib. Taf kemm inqatlu nies. Sar żebliħ tan-nies tkasbir tal-poplu. Kull min jarani jiddieħaq bija. Alla tiegħi. Alla tiegħi. Il-ħala tlaqtni. Mulej. Isma' l-leħen tiegħi. Għati widen għal-leħen it-tnejjid tiegħi. Irġibatu hawnhekk fostna. Kelmtu s-saħħa dawn idej. Irriduh inħossu ħdejna. Ħalli naddaf daw l-għajnejn. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.